Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, qed tiftakruhom dawn? Il-pulizija, il-pompier u l-infermiera. Qed taraw x'għandhom komuni? Il-koll libsin l-uniformi tax-xogħol. B'hekk l-uniformi tgħinna narfuhom. Biex immorru l-iskola ukoll irridu nilbsu l-uniformi. L-iskejjel u l-kulleġġi għandhom uniformi ta' kulur differenti. Meta inti tilbes l-uniformi, in-nies ikun jafu li nsejjer l-iskola u anki jarfu li ma' skola tattendi. Tetu illum ġie l-iskola, preparata għal-lezzjoni tal-fiżika. Miss Claire qed tippreparalhom xi oġġetti tal-isports madwar il-bitħa tal-iskola. Qed lesti l-blalen. Kemm għandhom blalen differenti? Ara dan, ballun tal-futbol u dan ballun tal-basketball. Imbagħad dan il-ballun żgħir ħadrani huwa tat-tennis. Tetu jkun pront jaqbad il-ballun tat-tennis u jibda jiġri bih donnu qed jilgħab il-futbol. Iqabżhom fuq saqaħ, ittieħ bis-sieq. Imma żomm daqsxejn Tetu. Miss Claire qed tgħid lil Tetu li t-tennis jintlab differenti mill-futbol. Fit-tennis min ikun qed jilgħab juża rakketta u biha jagħti daqqa lill-ballun biex jitfgħu in-naħa l-oħra tax-xibka. Miss Claire tkun se turi lil Tetu x'għandu jagħmel. Imma Tetu bla paċenzja u malar jaqbad rakketta f'idu u jibda jagħti l-ballun biha u jiġri warah. Miss Claire qed issejjaħ lil Tetu u tajlu joqgħod moħħu hemm. Però Tetu mhux jismagħha għaljena wisq jiġri wara l-ballun tat-tennis. Illa Tetu, intu rajt? Tetu bil-fixkla xkana u selaħ irkobtu. Miss Claire tkun pronta tmur dejn Tetu. F'idejha qed iġġorri l-kaxxa tal-ewwel għajnuna. Bil-qalbu kollu, Miss Claire iddewwilu rkobtu u ddawwarlu faxxa ma' fejn selaħ saqaħ. Tetu issa qed iħossu aħjar. U Miss Claire tgħinu jqum bil-wieqfa u twissih li jrid joqgħod aktar attent waqt li jkun qed jilgħab. Meta jkun il-bart, nilbsu uniformi differenti minn dik li nilbsu fis-sajf. Fis-sajf nilbsu shorts jew dublett u flok irqiq. Fix-xitwa l-uniformi tkun aktar ħoxna u minflok shorts nilbsu qalziet. U biex żgur ma ħossux il-bart, nilbsu ġaketta ħoxna. B'hekk fil-gwardarobba jkollna l-uniformi tas-sajf u dik tax-xitwa. U ma ninsewx l-uniformi sportiva għal meta jkollna lezzjonijiet tal-fiżika. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sa magħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.